Il-ħadd li għadda saret it-tieni edizzjoni ta' Caritas Run for Life li issa daħlet fil-kalendarju tal-attivitajiet ta' din l-organizzazzjoni. Għal din is-sena l-ġirja rat madwar 1250 persuna jipparteċipaw fejn 5 tim qabel l-organizzaturi għalqu l-applikazzjonijiet minħabba li kien intlaħaq il-massimu ta' persuni li setgħu jipparteċipaw. Fl-edizzjoni ta' din is-sena ħadu sem 450 parteċipant aktar meta mqabbel mal-ewwel edizzjoni li saret f'Ottubru tas-sena li għaddiet. Aktar minn 500 persuna reġistraw għal ġirja ta' 5 kilometri li rat fost l-akbar ġirjiet f'Malta f'ammont ta' tfal minn diversi clubs. Bosta rimarkaw fuq il-livell għoli ta' organizzazzjoni u sigurtà. Ir-rotta ntleqet tajjeb ħafna mill-parteċipanti għaliex kienet rotta pjuttost ċatta kollha fil-kampanja u mingħajr traffiku. Kienu wkoll bosta l-volontiri li jenu fil-preparamenti kif ukoll matul l-attività. Min-naħa tiegħu id-direttur ta' Caritas Malta Anthony Gatt qal li din hija stqarrija li nistgħu ngħixu ħajja sana mingħajr droga u rrimarka kif jinsabu ddispjaċuti bis-sitwazzjoni ta' droga fil-pajjiż u li dawn l-attivitajiet qed isiru biex jintwera kemm bniedem jista' jirbaħ id-dipendenza mid-droga u fl-istess ħin ħeġġeġ sabiex isibu alternattivi sani ta' divertiment li waslu għal iktar saħħa fiżika u mentali li huma tassew rikreattivi. Intant wara l-ġirja ingħataw trophies lil min ġie fl-ewwel, it-tieni u t-tielet post f'kategoriji minn 30 sena il fuq għal kull 5 snin u anke rigali għal min ġie l-ewwel, it-tieni u t-tielet fil-kategoriji kollha.